Stariċ li sar fuq żgħażagħ Ewropej ta' bejn is-16 u 30 sena wera kif il-midja soċjali tibqa' sors ta' informazzjoni preferut u li l-maġġoranza tagħhom huma konxi mir-riski ta' miżinformazzjoni online. Dan fil-waqt li żgħażagħ qed iħossu li żieda fil-prezzijiet u l-għolja tal-ħajja huma ta' tħassib kbir. L-istħarriġ juri li terz taż-żgħażagħ li pparteċipaw f'dan l-istess tħarriġ tal-Eurobarometer jemmnu li fil-5 snin li ġejjin l-Unjoni Ewropea għandha tiffoka fuq l-ambjent u t-tibdil fil-klima fil-waqt li 31% jemmnu li s-sitwazzjoni ekonomika u l-ħolqien tal-impjiegi għandhom ikunu priorità. Kważi 3 minn kull 10 jridu li l-Unjoni Ewropea tagħti priorità lil ħarsien soċjali u l-aċċess għal kura tas-saħħa. Aktar minn 1 minn kull 5 qalu li l-edukazzjoni u t-taħriġ, il-housing u d-difiża u s-sigurtà tal-Unjoni Ewropea huma oqsma importanti. Dwar dan l-istħarriġ il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qalet li huwa kruċjali għal politiċi, policy makers u demokrazija Ewropea b'mod ġenerali li nisimgħu liż-żgħażagħ Ewropej u li nkunu nafu x'inhuma l-preokkupazzjonijiet tagħhom sabiex nindirizzaw l-isfidi msemmija f'kull deċiżjoni li nieħdu f'kull liġi li ngħaddu. Mi sorpriża xejn minn dan l-istħarriġ ħareġ kif il-midja soċjali qelbet lit-televiżjoni bħala sors ta' informazzjoni ewlieni. Bl-aktar midja soċjali li żgħażagħ jużaw preżentament huma Instagram u TikTok. Brabta ma' dan iż-żgħażagħ qalu wkoll li huma konxi li huma esposti għal miżinformazzjoni u aħbarijiet folots li jistgħu jiġu xxerjati fuq dawn il-pjattaformi, b'differenza dak li jixxandar fuq it-televiżjoni.